U kif tafu imiss issa is-sezzjoni ta' Aqra Naqra miġjuba lilkom grazzi għall-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Kif intom illum? Illum imislili ninaqralkom silta mill-ktieb In-Nanna Se u Trillu Trullu, miktub minn Kenneth Gawci. Ħafna żmien ilu kien hemm mara xieħa ħafna. Din il-mara kienet tgħix weħida f'tar fir-raħal, qalb ħafna qoljiet sbieħ u widien mimlija ħaxix, għadajjar u fjuri. Kienet mara qalba tajba u r-raħħala kienu jsejħula In-Nanna Se. Għalkemm kienu jħobbuha, kienu jibżgħu ftit minnha għax kienu jgħidu li tagħmel isħarijiet. In-Nanna Se kienet tiżra xi ħxejjex fil-biċċa għalqa żgħira li kellha ftit il-bogħod mid-dwejra li kienet tagħmar fiha. Dar ċkejkna magħmula minn żewġ tikmamar, waħda fejn is-sajjar tiekol u tgħix, waqt li l-oħra kienet kmajra ċkejkna b'sodda waħda biex tistrieħ fuqha matul il-lejl. In-Nanna Se kienet ftit inkwetata. Xi ftit ġimgħat qabel kienet żeret il-ful li issa kien kiber sew u wasal biex isir. Kienet diġà sabet xi ħxejjex oħra nieqsa mill-għalqa u peress li ma setgħetx tara l-għalqa mid-dar tagħha ma kinitx tista' tagħmel lassa. Ħasbet fuq li ħasbet u fl-aħħar ġie ħsieb. Marret l-għalqa, sabet li żarfulu, għaxritu mill-miżwed, neħħietlu t-tieni qoxra u qasmitu fit-tnejn. Nofs poġġietu ġo maktur u lin-nofs l-ieħor qaltlu. ċkejken fulu, tari u ħelu, nifser nieħu, int millum, tisma tara u taqbes tissa, qassa tkun fit-8 miljun. Jekk xi ħadd mill-ful u jiekol, aqbes qabża, tir kemm, mingħajr ħoss, eħel fuq moħħu, mingħajr weġa', mingħajr dem. Mela jien lura nsejjaħlek, inti inqala minnu fih. Tir u mur man-nofs li għandi, ġol maktur, sir fulu sħiħ. U biex xejn ma jkun ta' fixkla, lilek isem jien natik. Trullu Trullu insejjaħlek biex bekk dejjem naħseb fik. U hekk poġġiet lil Trullu Trullu fuq ġebla u marret lura lejn id-dwejra. Malajr niżlet ix-xemx u marret biex tistrieħ. Iżda ma setax torqod. Bdiet tinkwieta għal Trullu Trullu, min jaf u x'jibża bil-lejl, bdiet taħseb min jaf u se jieklu xi ġurdien. Wara ħafna titqalleb qabada in-nas u raqdet. Matul il-lejl kollox kien kwiet. Il-qamar kien qed jiddi ġmielu u l-kwiekeb kienu jiksu s-sema. F'ħin bla waqt beda jinstema bħal storbju, donnom ħafna żwiemel, resqin u ħafna rġiel jitkellmu. Hekk kien ġej lura l-prinċep mas-soldati tiegħu. Kienu marru għall-gwerra u wara ħafna xhur il-bogħod mid-dar u jitqatlu mal-edewwa, kienu rebħu u għalhekk reġgħu qabdu t-triq biex jingħaqdu mal-familji tagħhom. Kienu għajjenin, maħmuġin, ferħanin bir-rebħa iżda l-aktar bil-ġuħ. Għalhekk meta resqu qrib l-għalqa malajr indunaw bil-ful. Il-prinċep li kien iħoss ħafna s-soldati u kien jirrispettom ħafna, għalilhom ħallu fidejja. Ħaninżel jien u naqtalkom ftit ful biex titrejqu. Min jaf se jiġrilu Trillu Trullu. X'taħsbu intom? Narawkom darb'oħra.